grazzi tal-li ġejtu għal-raba edizzjoni tal-Costa Short Play Festival. Din ir-rappreżentazzjoni minn flok qed tiġi mtella minn grupp ta' atturi fi semi fl-Spirit Acting. Nixtiequ ninformawkom ukoll li wara t-lesti rappreżentazzjoni min jixtieq iżur ir-rappreżentazzjoni f'żoni oħra jista' jagħmel dan billi jħalli postu kif inhu u jimxi skont kif jibbidaw l-għaxes. Madankollu min jixtieq jibqa' għal-rappreżentazzjoni kaxxa magħluqa fil-baħħ ta' kitba ta' Gilbert Malija u lirika ta' Dara Michel Camilleri li tinsab fuq il-naħa l-oħra ta' Suq Banici li tolbu idawar s-sidru u jibqa' f'postu sa ma tlesti li msemmija rappreżentazzjoni. Ġentilment ukoll tolbukom sabiex titfu l-mobile phones tagħkom, tibqgħu bil-maskla u ma tqumux minn postkom tul ir-rappreżentazzjoni kollha sabiex tinżamm id-distanza soċjali. Nisperaw li tieħdu gost u nixtiequlkom is-serta tajba. Aziza Mojra, inna 9 xhur flimkien. Għandi 29 sena u nħobbok ħafna. Minħabba l-fatt li Iva naf Mojra, dan il-flok tiegħi ħallina ħankompli twaqqafniex please. Minħabba l-fatt li għandi 29 sena, iż-żmien għaddej ġmielu. 363 ġurnata, satej, 2 minuti u 10 sekondi oħra jkolli 30. Iva, Mojra, naf, dan il-flok tajtu lilek biex iżommu għandek, ħallina ħankompli twaqqafniex please. Ir-regoli tal-ħajja jgħidu hekk. Jekk inti ma tagħmilx ċertu passi importanti fl-20 tiegħek, iktar ma tikber aktar jisidu l-problemi, u l-ispess u l-biżijiet tibda tarhom żejda. Jekk wieħed jispiċċa waħdu fit-tletinijiet, iċ-ċans li jsib tfajla tkun daqsu fl-età, gustuża, li passat ma' ġuventur oħra, bla tfal, u għadha tgħix mal-ġenituri, dem ħajkompli jonqos. Għal daqstant x'intralu l-flok jaħassu toqgħod issemmilhu kull darba, ħallina ħankompli. Dejjem nsemmu wkoll li jekk inti ddum ma tagħmel dan il-pass, iċ-ċans li jkollok tfal ħajkompli jonqos ukoll. Għal-daqstant, jien irrid li 9 xhur wara nagħtu l-kelma ta' mħabbitna lil xulxin ikollna tfal. Malli mbagħtu li jkollhom daqs komandijiem bħalissa, jiena fil-kolli madwar 58, 4 ġimgħat, jumejn, 5 sigħat, 4 minuti u 2 sekondi. Qegħdin tard pro xortadna fil-waqt, jittix li nħafu ma jmorrux nigidbu, għal-daqstant. Trid tiżewġni? Iva, x'inġralu l-flok ta' jaħas tot issemmilu kull darba mhux għandek qiegħed. Dan il-flok qatt ma ħriġtu minn għandek. Niftakar li jintajtulek u inti dendiltu fil-gardroba tiegħek bejn il-ġamper ta' wajli kajuti u l-flok ta' Roadrunner. Ngħidlek biex tibsu spiss ma jmux jimmufalek. Tgħidli tħossok sejf bih bil-lejl. Tant kemm huwa l-qalbi dan il-flok li ridtu jibqa' għandek. Ħadd titlaqni? U l-flok. Le, dan tiegħek ma rridx inżommu dan il-flok jien. Dan tiegħek il-flok. Ħudu inti! Ħudu inti! May we have your attention, please? We regret to inform you that flight ETY 777 has been delayed due to heavy traffic. We apologize for the inconvenience. Delayed flight? Great! Well, mux great għax nistama ignoranza. A golden opportunity to fill my mind. Heart emoji. Sorry, kemm delayed il-flight? Bo. Ma tafx kemm baqa'? Bo. Ma tiddeqx ma tkunx taf kemm baqa' lek tistenna? Dan 5 karamellat tal-ħadd u ma jinteressanix. Ma staqsejt il-ħadd. Dawk li daw. Jiena my love. Skont kif tgħid Shannon and Edgar, I only ask 3 questions. What do I want? Why do I want it? And how will I achieve it? Heart eyes emoji. My love Ekli! X'rid fis-Serbja? Biex ngħidlek meta il-kelma my love gone bejn wejn ieħor sekonda u nofs. U ħares il-fajnija bejnek biex hawnhekk. Issa jekk inti kont taħseb fuq l-imħabba dak kollu li ġib magħha meta il-kelma. Oh, chill! Le, ċieli qed jgħid tixtara ġen, qed nesprimi ruħi biss. Ċieli. Ja, imma hekk tkellimni hekk. Imma xiel. Qed xi offendietek u hekk imma. Kind of. Nista' nagħmilha please? Nagħmilha ġenwinament please. You're serious? Nagħmilha mhux farka, mhux tikka, iżda mhux ġenwinament please. Namirazzjoni sabiħa u xkulħadd ikun irrita. Ma tagħmilx differenza. Okay.
We are most dangerous to ourselves when we are desperate to be loved. Skużi? Xed? What's on my mind? Sewa. Jiġifieri I'm independent and adventurous. Interessanti! Imma jekk forsi tkun miġbura taħt il-smu trid tqatta li ta' Vampire Diaries u Netflix ma' żewġek li ħalek tkun indipendenti u avventurosa kemm trid, il-ħajja tkun ħafna sbaħ mhux hekk? Qed tara kif naqblu, kieku jien nkun miż-żewġ neżiġu ħafna li mara tiegħi kollha l-libertà u l-indipendenza regolati li jistħoq Sorry. My own approval and admiration are enough. M'għandi bżonn il-ħadd jiena. I am my own boss. Okay, boss. Ngħid għandek raġun naqbel miegħek ħafna. Say, Varian, by the way. Cecilia. Wow, Cecilia! Nice name! Cecilia! Juqgħod sabiħ ħafna ma' kunjomi. Sorry. Tlekkaw, x'kien ħassib, x'fettillek? Ija, ħansifer. Ek taħalli l-istil timexxini. Tħalls ħaj scanner, tħanaqta one way ticket. Interessanti! Jien ukoll iddeċidejt nibda minn ġdid. Kien breqqa rettezza u sigurtà bidu ġdid. Sibt xogħol sigur f'kumpanija sigura ta' customer care kien jitfissi mis-7 sa 4 paga festa 1,520 euro 13 ċentesmu fix-xahar. Skont il-kalkoli għamel se jkun ċansa l-familja u noħseb is-saħħa mentali. Jien nemmen li fil-ħajja trid tgħix serju u faslu kuntent u min ma jfettix stabilità f'ħajtu huwa ta' min braħ u jaqla l-ħama. Prosit. Jien ma nfittix l-istabilità, lesta l-avventura. Bidu ġdid għalija wkoll. Xiġifier it-tnejn nibdew il-ġdid? Inħares il-qudiem ta' smajlu lura qatt. Jiena bħalek ta' nibqa' pożittiv u pjanijiet u għanijiet stret il-mawar taqx narbihom u flokhom noħloq oħrajn li ma toqhom żgur. Veru qed naqblu għannejt, Cecilia. Nopido, maħniex naqblu, jien ma nagħmilx pjanijiet, adventures biss. Għax kif jgħid zero din, adventure starts where plans end. Le, naqblu, għax bla ma tippjana l-avventuri regolati waslu l-ħolqien ta' regoli u pjanijiet. Nopido, maħniex naqblu. Le, naqblu, għax bla ma tippjana ir-regoli nħolqu għedhom. Insomma, jalla ssir taf lilek innifsek aktar u tiskopja aktar xi trid tagħmel minn ħajtek. Definitely. Tiskopja aktar xi tħobb u xi kuntenta. Always on that mission. Ja fissib imħabba ġdida wkoll. My eyes wide open for anything. Trid tkun l-arus tiegħi. X'inhu? Sorry, reddejt. Tista' tistaqsini mistoqsija bħal din. Mistoqsija. Li ma tixralix. Ma nistax nistaqsi. Skox tistaqsi. Imxi palestin. Monstrux mhux butlejk. Għadek għaz bistafni. Mhux ukoll imxi palestin. Ija ma morċ nistaqsi persona ma biex tiżżewġna l-ħasta. Jien biex kull l-arus tiegħi staqsejtek. Iġifieri trid tiżżewġni wkoll. Għafax ma sejja l-airport security. Sorry, vera sorry, ilu ma jġobni xadda seks żmien. Ma nafx kif sitt. Li persuna bħali li ma nilebda farka ta' boarding flight tista' qatt toħroġ ma' blind and mundane person leading a mundane life with even more mundane goals like you. Laqqas taf x'għatek. You are utterly sickening. Skużi. Hello? Taħħana għawasant level 5 ta' Snake. Dak is-sitġu. Sitġu. I was sitting there. And now I am sitting there. Ma jien kont hemm l-ewwel ħadd li U post. kif taħseb li inti xtaqlek poġġi fuq da sitġu jille? The hell are you inti bis-serjetà? Ninsabju, u fejn mux inkun serju. Hekk qed tkellimni hekk? Xi ħaġa li offendietek? Iva. Jekk naqlalek l-oqbra kollha hekk ta' familtek, ma mhux qed toffendik How ukoll. disrespectful. M'għandek l-ebda titkellimni dal-mod ma tistrix. Ma tistrix int! Ħatu qod tiddefinixxi li x'inhu ma drittijiet tiegħi. Nafx għandi bżonn whisky. Jitlaqa minn idejk dik il-bagalja int. Ma jitekx. Does not kill me. Makes me stronger. Il-flok! Strong bicep emoji. Il-flok! X'għaseb da, la ħajaffet għandi bikliku. Cecilia, dik li preżer flok ħallejt għadlek tiegħi. Lejja ġej ponta subaj xejn. Aħjar ixom taħt idej. Taħseb ma jżawx deodorant, ħażina ġej dinuli. Kellim patient. X'għedt l-ewwel? Cecilia, dik li preżer flok ħallejt għadlek tiegħi Mojra. Meta telqitni ridetta tiegħu lura, ma jien qed biex iżommu. Biex tibes il-flok tijak. Sinjali bidew mux mal tijak. Tellitu ġijaw biex jahrab bidu jgħalaqdu. Kieku xet jgħamil għaw l-airport u waħdu. Ma nafx imma jidher bnedem indejja u responsabbli u relevanti. Jgħix ħajja mdejqa b'pjanijiet, mhux infassal u mhux kuntent. Kif kħaj jġi għaw l-airport bla bagali xejn. Sinjali għabatu ħad deċizjoni jek ta' malaj. Nurih jien. I am a mentally strong and stable person and I will fight for that status. Trid tistaqsih. X'nistaqsih? Kif il-flok tijak spiċċa għandu. X'għandu x'jassam mal tijak u jekk għandu ġdwejja.
Mhux parti mill-pjanijiet tiegħi, Cecilia, għandi regoli u istruzzjonijiet ċari ma xiex nimxien. Irrid nara kif ħalli jareġixxi meta tistaqsi jien stess. Cecilia! Jien tistaqsi u aktar kandu dwejja għandu tiegħek għal dejjem. Vera! U nimxu ma' regoli, l-istruzzjonijiet, flimkien. Fasla u kontenti, fit. Cecilia, il-lawa xew forjek qabadni? Minni li minn ewwel darba li rajtek xejlek. Issa ġej, nistaqsi. X'qasmek? Kellu raqsamni xi ħaġa? Jista' jkun. Savio. Xavier. Rrid nistaqsi. Tistaqsini? Gentleman. Sinċerament? Trattament. Maħrien. Infassla. Biex issir. Biex issawwar il-futur. Ti, skontmi. Skontli. Le, wara skontli. Sawlulek. Faslulek. Għalulek. U għata kulħadd barra tiegħek. Tiegħi. Tommok ta' missierek. Hutek. Kif tista' titkellem fuqi? Kif tista' titkellem? Miegħi. Żbatuk tistaqsini? Ma badni ħadd. Nisbħali mux tal-qata pulita tiegħek ma taffaċċjahomx. Imma mu wara daru tqajjem rewwix kbar. Soni, voċiferi. Bajjat li jtarrax! Biex taċċerta ruħek ruħ kulħadd li nisbħali jafu triqithom u nisbħali ma jafuwiex. Skont ir-regoli mfassla tiegħek, int trid tumbrani. Merumbrani! U tistaqsini xejn! Rifil! Staqsejtu? Dan kif jafdaw l-affarijiet fuqi? Staqsejtu? Mhux suppost nagħti kasu jien. Staqsejtu? X'għandu jinteressak u x'għandu x'dwejja jew le? Le, jien ma jinteressanix. His opinion is not my reality. He hates what he can intimidate. Eżatt, brava, t'għidix każ. Jiena għalik taħanini, għax jiridek kun taf kif il-tof jak spiċandu, jiena rrit lilek kun taf jek għandux dejja. Imma Cecilia, ma nistgħux għandna l-flajt. So, jiena rridek kun taf. Ma nistax, Cecilia, ma nistax. Hemm bżonn li jkollu dwejja, rrid ikun naf, staqsih. Cecilia, jekk jogħġbok, ifhimni. Ifhimni inti, staqsih. Ma nistax. Staqsih issa. Ma nistax. Issa. Le. Issa tlek. Issa tlek. Asbax bej! Għax tqala li kull bandi issa. Meta tgħid lejn il-fistellek, fimt? Li jitmerinejx il-minnet kull ma msaħbik. Għad ma prendejt il-ħadd taħseb ora kemm se nipprendi xi fadla bħalek, fimt? Jekk trid tkun imkien inkessru fadlak, ħallurek kemm nipprendi l-ħadd jien, fimt? Tista' tinjela dak kollu li għandek hemm ngħidlek. Dak ma kienx jien. It sucks to be you, ġifieri. Cecilia! This is so endearing to watch. Inħobbok! Ija. Tħobbni? Le. Nikkuntatak tħobbni? Jista' jkun. Ħafna? Insomma. Insomma. Iva. Tħobbni? Le. Ma tħobbni? Ma nafx. Tħobbni? Ma tantx. Prova! Staqsi. Ma nistax! Tista'. Ma nistax! May we have your attention, please? Flight ETY 777 is now ready to start boarding. We invite all passengers to have their boarding passes and passports ready and approach the gates. Jisa qalbi ħaffef staqsiha bil-murru. Wara din bidu ġdid. Infassla u kuntenti. Għamil mi pjaċir, Savio, ejt li għandek kilo nofsu forsi ma tafx kif jkolli tira bħal maratin. Kont għallejtlek, xinu jgħamil għandek il-flok laħallejt għandek stej mojra, Jaqaw, għandek id-dwejja inti? Jek tejtiv għandik 50 euro, stajja? Lil-mojra qtilta. Xabilt? F'gajta b'imħadda. Għawija f'gajta b'mħadda, mela mux t-titta. Stenna, għandi, fej kont taf għal-mojra? Bdejt noħroġ magħha eżatt wara li ħasret minnija. You are a fugitive! U trid taħrab il-pajis! U kif għażilt li taħseb hekk? Għandi dritt għażel kif taħsibha lek? Għandek obbligu ma tobżokx paroli bla provi. Għandi obbligu nħaddan id-drittijiet tiegħi, għandi dritt nażel nemmen li jien għandi raġun u int m'għandekx. You just said you murdered someone. That is precisely what I said. Kelma b'kelma. Klim li int ħassejt li kellek id-dritt fisser.
I will outgrow anyone who tries to undermine me and my rights. You throw me into the wolves, and I will come back leading the pack. If I throw you into the wolves, ħanini, kapuljati ġibuk, xizzek kettajt. Għadek ma jgħix tiprofa tolli d-dopamin biex titfen iż-zibel ta' ħajtek. Ent li ma tafnix. Bil-mod, inti tafa l-din? Da żgur li nafa, Savio. X'taf fuq il-mara futura dejali tiegħek? Nafa. Skont taf fuq Mojra u fuqkom meta kontu flimkien. Kif għandha timxi lejla l-kan? Jekk ċis pleter u żejjed fit-tiċ tagħkom jew le? X'għandha twelled? Jekk hux tfal jew żrinġijiet. Jien ħallejta tiddefinixxi lilha nfisha. Ma darrejta wisq ħażina x'bħalek kif ma tagħmilli. Duk il-mobile ġdid mhux ħela ta' flus. Ma taħsibx qed tikol iż-żejjed għajt. Meta ħadd tħaff tixrob il-whisky? Għalija kien dnub li dawn il-pjaċiri tal-ħajja. Ma tajtix ċans l-interpretani imma. Kont minn flokok u għamilt dak li ma kellekx il-ħila ta' int. U issa nista' nixrob whisky kemm irrid. Cheers! Lejla qatt ma mlet li xejn, għalfejn kelli noqtolha. Għax minajja kont tiblaħ u biħsib li kont san. Biex teħles mit-tfassil ta' regoli forti stretta, kellek toqtolha. Biex issa flok tilta, telqitek, tlift rasek u spiċċajt in-naġar mitlufa. Tuf tfittax ir-raj il-ġdid tiegħek. Ara jien, lajt lantri ta' aspirazzjonijiet vojta. Iħallejt il-tajjen tal-imħabba, fsit, Valentine cards, sushi dates, engagement rings. I said yes, hashtag my hobby, moving to my unique home, proud of my child, the best and the only child in the world. U danni! Il-kodiċ ta' għed għal-iskitna l-bahar milaħ ta' s-soċieta li trittejlek. Kif? U meta għandek tgawdi? Bil-flok tijak, tiltlek l-orbi. Ma' nħoss li għandi nuri. Xejdulu dak? Rimors? ħadd ma qabdek, tintilek da! Daqshekk il-grat! May we have your attention, please? Flight ETY 777 is ready to depart. We invite all remaining passengers to proceed to the gate immediately. Sodisfattassa, għandu dwejja biex bieħ, imxi ħammorru. Sibt li sessiba f'din il-Mojra, f'biċċa mxarba b'nixfa li tqabdek il-ġuħ. How could people be so cruel? Cry emoji. Għalla xamiltila mislina. Kontent issa, tadix kasu isma minni, imxi ħammorru, imxi. Final call for the remaining passengers of flight ETY 777. Your flight is ready to depart. The doors of the aircraft will close in 5 Mux minutes. bella u taxma taf Cecilia, kem dardru d-dinja u sħabu sa' kem qaflu l-idem fil-manetti. Iġġennen, irrealizzar mill-ajrur li ma setax jiex, biex torti li ħazek nisaf fil-relazzjoni. Xorta krollat, lu, iqaf debel għax nifqak! Le, mux vera. Jibni dem ġdid bidu ġdid. Lingwaġġ minn ortografija u grammatika makulata biss nuża. Laqad minn pejja, palad minn il-xofodka, ma nagħmel xejn dan. Jibni dem ġdid. Iqaf, maħdan! Iqaf! Għadek ma jgħidx tisforza! Itla' dik il-bagalja minn idejk! X'e tagħmel, Savio? Savio, x'e tagħmel? Ul! Ew! ħajtek imħarbta diġà! Ġejt intik il-flok. Da! Tijak! M'għandix bżonnu. Ma nix inkun minn flokok, testa taħarqu. Flight ETY 777 is ready to depart. The doors of the aircraft will close in 2 minutes. That's it. Nothing will slow me down. On to my new adventure. Airplane emoji. Cecilia, stanni Sejfien! Ilbes il-flok. U poġġi fuq is-siġġu. Għandi trid ngħix infassal kontent jien. Aċċetta x'kont! U mhux simt! U għiex infassal kuntent! The doors of the aircraft are closing in approximately 20 seconds. Taħrab, Sejfien! Cecilia! Tmorx! Cecilia, stennini!